Messaġġ ta' da saħħa u determinazzjoni jekk indeskritt diskors is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello waqt l-attivitajiet li qed isiru fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Milet miegħek. Dan kif flimkien mas-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv tal-Partit Nazzjonalista Stefan Caruana, Charles Bonello ħeġġeġ lil dawk preżenti għall-ikla tal-Miliet quddiem id-Dar Ċentrali sabiex flimkien ikomplu għaddejjin b'ħidma u kuraġġ għal li ġej. Bonello sostna li nhar it-tnejn fis-6:30 ta' filgħaxija kulħadd huwa mħeġġeġ jingħaqad propju quddiem id-Dar Ċentrali għal-Masrelli tal-Mitjum ta' Alex Borx bħala kap tal-Partit Nazzjonalista mitjum ta' entużjażmu u enerġija pożittiva il-ġibdet diversi persuni minn kull faxxa ta' ġenerazzjoni lejn il-Partit Nazzjonalista. Naf il-waqt li Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista fakkar fil-maratona ġbir ta' fondi għat tisħiħ u investiment fil-messaġġ tal-medja tal-partit u mhux biss fejn ħeġġeġ lil dawk preżenti mhux biss biex jagħtu donazzjoni tagħhom ħalli l-Partit Nazzjonalista jkompli jissoda, iżda saħansitra jattendu jkunu parteċipi għal dan il-jum ta' għaqda u ċelebrazzjoni. Finalment Bonello ringrazzja lil volontieri kollha kif ukoll il-ħaddiema illi ta' kuljum jagħtu is-sem tagħhom għat-tisħiħ tal-Partit Nazzjonalista.